Tork ta' 40 sena minn taslima tilef ħajtu wara li waqa' fuq il-blat waqt li kien qed jaqbeż ġol baħar f'bajja li tinsab fl-akwati ta' Tinje. L-inċident seħħa l-ħabt ta' 3:30 ta' wara nofsinhar qrib ix-xatt ta' Tinje. Immedjatament fuq il-post issejjaħ tim mediku mill-Isptar Mater Dei flimkien ma' ħaddiema tas-salvataġġ mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li bdew ħidma delikata sabiex jassistu lir-raġel f'post li kien pjuttost inaċċessibbli. Preżenti wkoll kien hemm membri mir-Red Cross jassistu lil ħaddiema tal-emerġenza. Wara madwar nofsija ta' CPR fuq il-post ir-raġel taba fuq dingi tal-Protezzjoni Ċivili fejn iddaħħal mal-mol ta' taslima fejn sab ambulanza tistenna biex tieħdu Mater Dei għall-kura. Ambulanza ħadet li raġel l-Isptar Mater Dei iżda sfortunatament huwa ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Il-Maġistrat tal-Assa Dr. Giuseppe De Micoli ġiet infurmata bil-każ u ħatret inkjesta filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Franċiż ta' 21 sena ddaħħal l-isptar għall-kura wara li ħabat majott marbut waqt li kienet isuq jet ski. Il-każ seħħ il-ħadd filgħodu fil-bajja ta' Golden Bay. Immedjatament fuq il-post issejjaħ tim mediku mill-Isptar Mater Dei flimkien ma' ħaddiema tas-salvataġġ tal-Protezzjoni Ċivili u lifeguards tar-Red Cross li kienu stazzjonati fl-istess bajja. Intalbet ukoll l-assistenza tal-Forzi Armati ta' Malta li waslu fuq il-post permezz tal-lanċa ta' salvataġġ. Ir-raġel ittella fuq il-jott li ħabat ġo fih mill-ħaddim tas-salvataġġ fejn hemmhekk jingħata l-ewwel kura medika minn tabib tal-emerġenza li ssejjaħ fuq il-post. Min informazzjoni li kiseb one.com.mt jidher li r-raġel ġarrab ġrieħ ifonqu. Minħabba li f'Golden Bay ma kienx hemm post fejn jittella r-raġel huwa ttieħed fil-bajja tal-Ġnejna permezz ta' dingi fejn minn hemmhekk ittieħed l-isptar għall-kura permezz ta' ambulanza. Anzjan ta' 66 sena residenti ta' Sliema weġġa gravi wara li waqa' fuq il-blat fl-Imġar. L-inċident seħħa l-ħabta tal-11 tal-għodu fil-bajja tal-Qarraba. Min investigazzjonijiet preliminari rriżulta li r-raġel weġġa wara li żelaq waqt li kien mixi waħdu fuq il-blat u waqa'. Huwa ngħata l-assistenza mill-membri tal-Protezzjoni Ċivili u minn tim mediku u ttieħed l-Isptar Mater Dei b'ambulanza. Ftit wara u ġie ċertifikat li sofra ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Mara ġarbet ġrieħi gravi wara inċident ta' traffiku f'San Pawl il-Baħar. Il-każ seħħ il-bieraħ għal-ħabt ta' 3:15 war nofsinhar fit-triq Bur Marrat. Min investigazzjoni preliminari rriżultat li mara ta' 51 sena residenti San Pawl il-Baħar intlaqtet minn mutur li kien qed jinstaq minn raġel ta' 31 sena residenti ħaż-Żebbuġ. Iż-żewġ persuni nataw l-għajnuna minn tim mediku u ttieħdu l-Isptar Mater Dei b'ambulanza. Aktar tard il-mara ġiet iċċertifikata li sofri ġrieħi gravi fil-waqt li s-sewwieq tal-mutur sofra ġrieħi ħfief. L-investigazzjonijiet mill-Pulizija għadhom għaddejjin. Raġel minn Nepal ta' 38 sena residenti San Pawl il-Baħar weġġa gravi f'inċident ta' traffiku f'San Pawl il-Baħar. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 11:15 tal-għodu fil-bypass ta' San Pawl il-Baħar. Fis-qarrija l-Pulizija qalet li mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li seħħ inċident bejn il-mutur misjuq mill-vittma u karozza li allegatament telqet minn fuq il-post tal-inċident. Ir-raġel li ngħata l-għajnuna minn tim mediku ittieħed l-Isptar Mater Dei u aktar tard ġie ċertifikat li qiegħed isofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.